Ftit wara l-wasla tal-Air Force One f'Anchorage l-Alaska niżel l-art il-President Amerikan Donald Trump u stenna lill-President Russu Vladimir Putin li laqgħu fuq tapit aħmar. Trump deri ċabċab mal-wasla ta' Putin u mbagħad ħadlu bidu qabel ma mxew fuq podju bil-kliem Alaska 2025 fejn il-fotografi u l-kameramen ħadu r-ritratti u l-filmati tagħhom għal din l-okkażjoni li sa dak il-ħin kien hemm it-tama li tkun waħda storika li twassal għal ftehim ta' waqfien mill-ġdid fl-Ukrajna. Mill-ewwel il-ġurnalisti nstamaw jgħidu l-mistoqsijiet fosthom li President Russu Putin jekk huwiex se jqaf joqtol lin-nies pajżana fl-Ukrajna, Putin jagħmel sinjali li mhuwiex jisma' l-mistoqsija. President Putin, will you stop killing civilians? Iż-żewġ presidenti telqu bil-karozza tal-President Amerikan u deru jitbismu. Qabel ma bdew jiltaqgħu il-ġurnalisti u l-membri tal-midja tħallew jidħlu għal ftit minuti, iżda ż-żewġ presidenti ma taw l-ebda kummenti lill-ġurnalisti li mill-ġdid uħud minnhom instemaw isaqsu lil Vladimir Putin u wiex se jibqa' joqtol lin-nies pajżana. 3 sigħat wara, Trump u Putin indirizzaw konferenza tal-aħbarijiet b'Trump mill-ewwel jagħmilha ċara li ma ntlaħaqx ftehim ta' waqfien mill-ġlied fl-Ukrajna. So there's no deal until there's a deal. Again, Mr. President, I'd like to thank you very much, and we'll speak to you very soon and probably see you again very soon. Thank you very much, Vladimir. Ir-reazzjoni ta' Vladimir Putin tkompli bl-istedina li jiltaqgħu din id-darba f'Mosca. Next time in Moscow. Donald Trump għalli minkejja li s-summit naqas milli wassal għal ftehim ta' waqfien mill-ġlied, il-laqgħa kienet produttiva ħafna u ntlaħaq ftehim fuq qatta punti. Min-naħa tiegħu il-President Putin għalli jittama li dan is-summit mal-President Trump ikun il-bidu biex ikun hemm soluzzjoni għal konflitt Ukren u jissaħħu r-rabtiet bejn ir-Russja u l-Istati Uniti. Fil-konferenza tal-aħbarijiet, iż-żewġ presidenti ma ħadux mistoqsijiet mill-ġurnalisti u għalqu l-konferenza billi reġgħu ħadu bidejn xulxin.